Fid-daħla taż-Żejtun ġew inawgurati uffiċini ġodda l-Gaming Malta biex issa l-ħaddiema għandhom spazju modern minn fejn jaħdmu fis-setturi tal-gaming, l-esports u l-iżvilupp tal-video games. Il-Kap Eżekuttiv tal-Operat ta' Gaming Malta, Filletti, spjega li mhux soltu jkollok kumpanija tat-teknoloġija f'postijiet bħaż-Żejtun. Iżda jinsab fiduċjuż li post bħal dan joffri ċ-ċans li minnu jinħoloq ċentru tal-ekosistema tal-gaming f'Malta. Gaming Malta taħdem b'sinerġija sħiħa mal-Università ta' Malta u l-Kulleġġ Malti għall-Arti, Xjenza u Teknoloġija, kif kull ma jmur qed tiżdied id-domanda għal talent frisk. Aħna kumpaniji qed isaqsu għall-iżjed talent. Din hija challenge li jridu nieħdu fuqna wkoll fejn nattrajaw iżjed talent kemm minn barra minn Malta biex jaħdmu fl-industrija u kemm minn ġewwa Malta stess biex jitlu u jkunu malmin fl-industrija wkoll. Il-Ministru għall-Ekonomija u l-Industrija Silvio Schembri qal li dan l-investiment juri l-impenn għal aktar sforzi biex is-settur tal-gaming ikun fiċ-ċentru tal-ħolqien ta' opportunitajiet ġodda biex ikompli jassigura tkabbir fl-ekonomija. Huwa ħabbar li fil-futur qrib se jitwaqqaf il-Kunsill tal-gaming li se jservi ta' pont bejn il-Gvern u dawk kollha involuti fis-settur. Dan il-Council ħajkun qed jiġbor stejt l-ikbar operaturi tal-igaming f'pajjiżna sabiex ikollhom kuntatt dirett anke mal-Gvern u mal-awtoritajiet. Bekk inkomplu naraw li nkun support u kif ħankun qegħdin nagħmlu fil-jiem li ġejjin nkun qed inħabbru wkoll investimenti ġodda anke f'dan is-settur. Il-Ministru fakkar kif pajjiżna se jilqa' żewġ avvenimenti internazzjonali f'Ottubru u Novembru li ġej li se jwittu triq biex dan is-settur f'pajjiżna ikompli jikber u jattira niċċeż ġodda.